ħaj jieġi xaħat talija, ħaj arrestawni Johan Eħel il-ħabs. Aħna ah, rridu namlu xolna u bserħan il-moh li mux nikkommetu rejaċ. Kien dan il-sentiment tal-ġinekologa għara Frendo Balzan fintervista ma' madin il-kamra tal-ahbarijiet. Dan fid dawl ta' diskussjon li għetti domina fid dominju publiku wara li l-gverni propona emenda fil-kodiċi kriminali li ti proteġi l-professjonisti u saħħet l f'kas ta' komplikazzjoniet fit għala tal-istessom li jwaslu għal-situazzjoniet ta' riskju għal-ħajjita jew saħħita f'periklu gravi. Mawa News, Dr. Frendo Balzan sostnit l-importanza li l-professjonisti jadmu minna jpressjoni fuq il-lantaxxol sabiex l-ommijiet jinataw laqwa kura possibli. Idealment, titħol għalli jahna meta nkunu nejnu din il-mara li jem riskju ta' s-saxħa taħħa tal-riskju għal-mewt, ok, jax dawnu, farik li naraw, Għallin, għasma ma nix dak li stress, ni isma dan jink etnikommetti rejat. Nkun nistanien il-dak li kun openly, mux ħajieġi jisaqsijalija xaħat, ħajarrestawni, ħanniħel il-ħabs. Importanti, għanni tgħannu fuq s-saxħat għal-mara, ħajja u mewtu. At least, it removes that pressure fuq dak li kun biex l-isptar fil-clinics privat nkun nistaw nejnu l-pazzjenta minajr ma ninkwetaw li etni kometu rejad. Ija spiegatu kol kif għal kem il-maġoranza tal-kazijiet ta' t'għala jisir il-las taħum ikun ikunemu kol kazijiet ta' emerġenzi medici fin saħan sitra l-om tkun fil-periklu tal-mewt. Dr. Frendo Balzan elenkat uħut min dawn il-kazijiet. Jekk dik il maralija marida li marrila l-ilma

Intant tu l-intervista Dr. Frendo Balzan sostnit l-importanza tal-konsens bejn il-professjoni stolom fuq kull deċizjoni medika waqt għala tal-om. Fil-fat sostnit l-qabel kull intervent ta' kwalunkwe tip irri tukunem il-qbil bejn iż-żewġ partijiet biex dan isir. Intant Dr. Frendo Balzan irrimarkat ukoll l-importanza li l-marat tkun tuħu deċizjoni minna ir pressjonijiet jitfuqa, specialment f każijiet, ta' kazijiet medici ta' emerġenza statistiċi mill barra minn Malta mill-Ingilterra sepsis huwa wieħed mill-ħajer maternal killers jiġifieri. E, Apparti minn hekk mart mediku ieħor naraw ukoll. E, mart ta' pereżempju tal-qalb li ma jiflaħx għat u l, -l om tiġi ammessa l-isptar għal xi raġuni oħra, rajna wkoll fil-COVID. Meta mara kienet marida ħassew bil-Covid, U ma stajni xniħduħsiba kif suppost għalix kienet t-tila u t-għala kellat kompli minn flok in-wakfu t-għala biex niħduħsiba l-omm. Ok, dawn, kiena flight to you?